Illum, 25 ta' Diċembru, nilqakom għal qudiesa tal-miliet immexxija mill-Arċisqof Charles Cicluna fil-Katedral ta' San Pawl fl-Imdina. Mod speċjali llum nitolbu lil Mulej sabiex inħallu lil Ġesu jitwielet fil-qalb u fil-ħajja tagħna sabiex inkunu nistgħu nkomplu niċċelebraw il-miliet, it-twelid tal-Messija, matul is-sena kollha. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Il-paċi ma'kom. Mill-Katedral tal-Imdina nsellem mhux biss il-komunità tal-Parroċċa tal-Imdina, komunità ċkejkna, aħna hawnhekk 90 ruħ fil-Parroċċa tal-Imdina, maħniex folol kbar, imma permezz ta' TVM u tal-mezzi l-oħra tal-komunikazzjoni soċjali insiru familja ħafna kbar. Jiena li nixtieq illum insellem lil kulħadd bit-tislima għażiża il-miliet it-tajjeb, il-miliet it-twelid ta' tarbija li jimlina bil-faraġ, bit-tama, bil-għena.
Aħna narfu ħtijietna fil-bidu ta' din il-quddisa solenni ta' jum il-miliet, niftakru li din it-tarbija twildet Salvatur, dak li jeħlisna minn dnubietna, li jerfana minn kull toqol tagħna. Nistqar Alla li jista' kollox u lilkom ħuti li nadnibt ħafna bil-ħsieb, bil-kliem, bil-emil u billi ħallejt mirijieti tiegħi bl-akbar tiegħi. Għalhekk nitlob lill-imqazza Marija dejjem Verġni, lill-anġli u l-qaddissin kollha u lilkom ħuti biex titolbu għalija lill-mulej Alla tagħna. Eħenna lina Alla li jista' kollox jafrinna dnubietna u jwassalna l-ħajja ta' dejjem. U Alla inti b'mod tal-għaġeb ħlaqt il-bniedem fil-kobor tiegħu u b'mod tal-għaġeb
ġeddittu wara li waqa'. Għamel innissieħbu ma' Kristu fin-natura tiegħu ta' Alla kif hu oġbu jħossem magħna fin-natura tagħna l-bnedmin. U li hu Alla u miegħek jgħixu jsaltan flimkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. L-ewwel qari. Qari mill-ktieb tal-profeta Iżajija. Araw il-mulej isamma leħnu satru fl-art, ejdu l-bin Sion, araħ ġej is-Salvatur tiegħek. Araħ bil-prezz fidu u l-ħlas qudiemu, u jibdew isejħulhom poplu qaddis, mifdijin tal-mulej. U lilek isejħulek infittxija, il-belt qatt abbandonata. Il-kelma tal-mulej.
Bidu tal-ittra lil-Lut. Alla fl-modi kellem lill-missirijietna ħafna drabi u b'ħafna manjiri permezz tal-profeti. Issa f'dan l-aħħar żmien huwa kellimna permezz ta' Ibnu li hu għamlu werriet ta' kollox u li bih ukoll għamel il-ħolqien. U liben li hu d-dija tal-glorja ta' Alla u xbija tal-essenza tiegħu u li jżomm id-dinja kollha bil-kelma setana tiegħu. Wara li naddafna minn dnubietna għad fuq il-lemin tal-kobor ta' Alla fl-għoli ta' smewiet. U bekk sar daqshekk aqwa mill-anġli, daqskemm ola minn tagħhom u l-isem li kiseb. Għax lil min mill-anġli qatt qal Alla, inti ibni jiena llum nissiltek, jew jiena nkun missieru u jkun ibni. Imbagħad u jdaħħal lill-ibnu l-kbir fid-dinja jgħid ukoll ħajqimuh l-anġli kollha ta' Alla. Il-kelma tal-Mulej. Il-Mulej ma'kom. Bidu tal-Evanġelju skont San Ġwan. Fil-bidu kien il-Verb, u l-Verb kien ma' Alla, u l-Verb kien Alla. U kien fil-bidu ma' Alla, kollox bih sar, u xejn ma sar mingħajru. Kull ma sar kellu l-ħajja fih, u l-ħajja kienet id-dawl tal-bnedmin. Id-dawl jiddi fid-dlam, imma id-dlam ma jilbux. Kien hemm raġel mibgħut minn Alla jismu Ġwanni. Dan ġie bħala xut biex jixhed għad-dawl biex bih kulħadd jemmen. Ġwanni ma kienx id-dawl imma ġie biex jixhed għad-dawl, dak id-dawl veru li jdawwal kull bniedem. Huwa u ġej fid-dinja. Kien fid-dinja u d-dinja saret bih,
imma id-dinja ma għarfitux. Ġie f'daru u niesu ma laqgħuhx. Imma lil dawk li laqgħuh tom is-seta li jsiru ulied Alla. Dawk li jemmnu f'ismu li twildu mhux mid-demm, anqas mill-ġibda tal-ġisem u anqas mir-rieda tal-bnedmin, iżda minn Alla. U l-Verb sar bniedem u għammar fostna. U aħna rajna il-glorja tiegħu, il-glorja li għandu mill-Missier bħala ibnu il-waħdini, mimli bil-grazzja u l-verità. Ġwanni tax-xhieda fuqu meta għajjat u qal danu li għalih qedtilkom jiġi warajja imma hu aqwa minni għax kien minn qabli. Għax mill-milja tiegħu aħna l-koll ħadna grazzja fuq grazzja. Alla tal-liġi permezz ta' Mosè, imma il-grazzja u l-verità seħħu permezz ta' Ġesu Kristu. Lil Alla għadu ħadd ma rah, imma għarrafunna l-iben il-waħdini ta' Alla li hu fih dan il-Missier. Il-kelma tal-mulej. Għadna kemm smajna innu tas-sew antik bil-komunità kienet titlob fil-liturġija fit-talb tagħha biex tiċċelebra dak li qegħdin infakru llum. Il-riben tal-Alla sar bniedem. U dan l-innu liturġiku daħal ukoll fil-Vanġelu skont San Ġwan, l-aħħar Vanġelu li nkiteb. Din in-nisġa ta' ħsibijiet niltaqgħu mal-identità ta' Ġesu. Huwa il-kelma ta' Alla. Huwa d-dawl, il-ħajja. Huwa wkoll l-iben ta' Alla magħmul bniedem. Kelma oħra għażiża li għallimna l-Evanġelju skont San Ġwan hija li f'din it-tarbija li tagħha qegħdin niċċelebraw it-twelid hemm il-milja tal-grazzja. Il-grazzja hija imħabba mingħajr ma tistennija. Imħabba b'xejn. Fi kliem ieħor imħabba gratuita. Mhux għax jistħoqlok, mhux għax ħallas talija, imma tirċivija għax min iħobbok u jsib fl-imħabba il-ferħ li jaqsam miegħek. Grazzja u verità. Id-dinja għandha bżonn il-grazzja, din l-imħabba li ma tfittix lilha nnifisha, u għandha bżonn il-verità. Jew inħarsu madwarna l-aħwa. U ninnotaw kemm hemm nuqqas ta' verità bejnietna fid-dinja, forsi anke kif naħsbu fuqna nfusna. Jew inħarsu lejna u madwarna u naraw kemm hemm bżonn ta' mħabba li ma tfittix lilha nnifisha. Kemm hemm bżonn ta' ħniena fid-dinja, ta' modrija, il-pedament tal-veru paċi. Aħna u naħsbu fl-art fejn twieled Ġesu li aħna nsejħula l-art imqazza. Nifmu li f'din is-sena b'mod speċjali dawn iż-żewġ kelmiet grazzja u verità huma żewġ kelmiet li jfissru l-għaġġ ta' popli sħaħ tal-Palestina, ta' Iżrael,
ta' daw kollha li jxenqu għal ġustizzja fil-verità u fl-imħabba. Ġi f'daru u niesu ma laqgħux. Din il-kelma taqsim il-qalb isseħħ kull darba li aħna nirrifjutaw li nilqgħu lil xulxin. Kull darba li bil-ġudizzji tagħna infarku lil xulxin. Kull darba li bil-kelma tagħna inkissru lil xulxin. Għaliex aħna dan il-misteru kbir li qegħdin niċċelebraw niftakru li maħluqa xbija tiegħu. Rid li xbija tiegħu fil-ħolqien aħna l-bnedmin tkun sabiħa tikseb id-dinjità sħiħa tagħha. U dak li għamilna xbija tiegħu sar wieħed minna. Ejjew nippruvaw nifhmu dan il-għaġeb ta' ħniena, din il-meravilja ta' miżerikordja. Dak li għamlek xbija tiegħu sar bħalek biex iġbija tiegħu fik tilma, tiddi, issir sabiħa. Inti tista' tkasbar iġbija tiegħu f'ħuk jew oħtok. Inti tista' tkissirha b'kelma ħażina jew b'gidba jew b'azzjoni ħażina. U din ħaġa l-aħwa narawha ta' spiss bejnietna, fostna u fid-dinja. Kull miliet ikun messaġġ ta' tama li aħna nistgħu ninħelsu mill-kefrija, mill-lebusija tal-qalb, mill-għaġġ għall-vendetta u nafdaw fil-prinċep ta' sliem. Kien id-dawl veru li jdawwal kull bniedem. Ejjew nitolbu li aħna wkoll is-seta' ikonna is-seta li nilqgħuh għax lil dawk li laqgħuh tom li jsiru u li talla dawk li jemmnu f'ismu. Mulej aħna nemmnu fik, aħna nemmnu fil-misteru tat-twelid għad-dis tiegħek. Nitolbuk li għalina tkun dawl, għalina tkun ħajja, għalina tkun grazzja, verità, imħabba. Int li sirt wieħed minna, għallimna li nġorru xbija tiegħek tiddi sabiħa u li nieħdu ssib xulxin kif tridna int. Illum minn hawnhekk nistiednu li meta fil-kredu niftakru li l-mulej twilet għalina ninżlu għal-kubtejna f'mument ta' adorazzjoni. U anke min qed isegwina permezz ta' TVM u mezzi oħra diġitali nistiednu li nieqfu fis-silenzju nadoraw dan il-misteru kbir li qegħdin niċċelebraw. Jina nemmen falla wieħed il-missier li jista' kollox li ħalaq is-sema u l-art, dak kollu li jidher u dak li ma jidirx. U f'mulej wieħed Ġesu Kristu, iben waħdini ta' Alla, imnissel minn missier qabel kull żmien. Alla minn Alla, dawl minn dawl, Alla veru minn Alla veru. Imnissel mhux magħmul, natura waħda mal-missier u bih sar kollox. Niżel mismewiet għalina l-bnedmin u għal-fidwa tagħna u għal-ġisem bis-seta tal-Ispiritu Santu minn Marija Verġni u sar bniedem.
Salbuħ għalina bata taħt Ponzju Pilatu, mietu difnuħ. Fit-tielet jum qam minn bejn l-imwiet skont il-kodba mqazza. U tela s-sema u jgħad fuq il-lemin tal-missier u għandu jeġa jiġi bil-glorja biex jagħmel ħaq mill-ħajjin u mill-mejtin u s-saltna tiegħu ma jkollix tmiem. U fl-Ispiritu Santu mulej li jagħti l-ħajja li ġej mill-missier u mill-liben li hu meqjum mbeġġa flimkien mal-missier u mal-liben u li tkellem f'hom il-profeti. U fi Knisja waħda, qaddisa, kattolika, apostolika, nistqarma mudija waħda l-maħfra ta' dnubiet u nistenna l-qawma mill-imwiet u l-ħajja ta' żmien li ġej. Amen. Ejjew nitolbu biex dan il-misteru kbir ta' twelid ta' Ġesu li qegħdin niċċelebraw iżurna bil-faraġ, bil-ħniena u bl-imħabba. Għal-Knisja biex issir dejjem iżjed tixbaħ li Kristu li Ommu Marija wilditu fil-faqar u fl-umiltà nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Għal-bnedmin foqra, imwarbin u vittmi tal-vjolenza u tal-gwerra biex il-mulej iġibilhom id-don tal-paċi dejjema nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Għat-tfal tad-dinja kollha u għal-aktar għal dawk li huma bla ġenituri, bla dar u bla ikel, jew li huma maħqurin nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Għal paċi fid-dinja u f'pajjiżna biex Kristu jallimna nħobbu u nirrispettaw lil xulxin bħal aħwa nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Għalina li nġbarna f'din l-Ewkaristija fil-miliet tal-mulej biex nilqgħu lil Kristu f'ħajjitna kif laqgħuh Marija, Giuseppi u Rajja nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Ew inselmu lill-Om Ġesu. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen.
Nitolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob lil Alla l-Missier li jista' kollox. Il-qamu lej din l-offerta li qegħdin nagħmlulek fil-festa solenni tal-lum. Bija int warrab tal-kollox, il-korla tiegħek minn fuqna. U rġajt ħabbibtna miegħek. U bija wkoll aħna natuk qima perfetta bi Kristu sidna. Il-mulej magħkom. Nerfgħu lubna l-fuq. Niżuħaj l-mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq tas-sew mulej missier qaddis, Alla ta' dejjem li tista' kollox. Tajjeb u taġi tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien inrodulek ħajr bi Kristu sidna. Bih illum idda qudiemna l-emil tal-għaġeb tal-fidwa tagħna. Għax meta l-verb tiegħek sar bniedem bħalna, in-natura dgħajfa tagħna kisbet ġieħ għal dejjem. U bis-saħħa tal-għaqda tiegħu magħna seħibna miegħu fl-istess ħajja bla tmiem. Għalhekk nissieħbu mal-qtajja tal-anġli u b'feħbir infaħruk kuntennulek. Għaddis ta' sewint mulej inti lajn ta' kull dusija. Għaddis għalek nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu. Li meta kien sejnata biex minn rajħibati ħal-ħobs ratti l-ħajr qasam tal id-disċipli tiegħu u qal: ħudu u kullu l-koll minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Hekk ukoll wara l-ikla ħall-kalċi reġa' ratti l-ħajr tal id-disċipli tiegħu u qal: ħudu u ixorbu minnu l-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' għal dejjem. Id-dem li jxerret għalikom u għal-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Dan hu l-misteru tal-fidi.
Għalhekk aħna nagħmlu dam tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu. Nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni. Unrodulek ħajra xoġbok tilqana hawn quddiemek biex naduk. U meċ-ċokontana nitolbu li l-Ispiritu Santu jaqqatna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu semm il-ġisem u d-demm ta' Kristu. Ftakar bulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha. Wettaqa fl-imħabba. Flimkien mal-Papa Franġisku, mal-Arċisqof tagħna Charles, mal-Isqof Joseph li qed jgħinu u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll fħutna li raqdu fit-tama tal-qawmien. Ftakar fil-mejtin kollha. Daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk, għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem, flimkien mal-Verġini Mqazza Alla Marija, mar-raġel tagħha San Ġusepp, mal-Apostli u l-Qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu ma' Kristu fi Kristu jingħata lilek Alla missili tista' kollox flimkien mal-Ispiritu Santu. Kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejjew nitolbu kif għallimna u ridna nagħmlu liben ta' Alla Ġesu għas-salvazzjoni tagħna. Missierna li inti fis-smowiet jitqaddes ismek tiġi saltinatek. Ikun li tritin kif is-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrilna d-nubietna bħalma nafru lil minu ħati għalina. La ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tiebu ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna. Biex inkunu ħielsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw il-għena u l-miġja tas-Salvatur tagħna, Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li għat lill-Apostli tiegħek. Inħallilkom is-slim, natikom is-slim tiegħi. La tħares lejn dnubietna. Iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija slimu laqda li jien trid fiha, int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. U miegħek ukoll. Għatu l-paċi lil xulxin. Danu l-ħaruf tal-Alla, danu li neħidnu bit tad-dinja. Ħenin dawk li huma mistiedna l-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jistolix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżda biss kelma waħda u ruħi tkun infejja.
nitolbu. Għamelu Alla ħanin li s-Salvatur tad-dinja mbwielet illum bħalma għamilna wlied tiegħek hekk ukoll jagħtina l-ħajja ta' dejjem u li jgħixu jsaltan għal dejjem ta' dejjem. Nawguralkom il-qalb miliet ħieni mimli faraġġ u paċi. I would like to greet all our English-speaking friends and greet you with the blessing of Christmas. May you have the comfort of peace and joy in the Lord. Infakkar li f'nofsinhar illum il-qdusija tiegħu il-Papa jagħti messaġġ lill-belt ta' Ruma u lid-dinja urbi et orbi u jagħtina wkoll il-barka apostolika tiegħu aħna li nkunu qegħdin insegwuh permezz tat-TV jew nkella mezzi oħra ta' xandir ukoll nilqgħu il-barka apostolika tiegħu li teħlisna mit-pattija kollha ta' dnubietna. Hija barka bl-indulġenza plenarja, hija ukoll barka li teħlisna mit-pattija kollha ta' dnubietna. Nitolbu ħafna l-qdusija tiegħu il-Papa biex il-mulej jibirku bis-saħħa, bl-erf u bil-paċenzja. Il-mulej ma'kom. Ikun imbirek isem il-mulej. Lajnuna tagħna f'isem il-mulej. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Grazzi tal-li anke fil-ġurnata tal-lum inaqadtu ċelebrajtu magħna dan il-jum qaddis. Nawguralkom il-miliet it-tajjeb.